Grupp ta' madwar 40 persuna Maltin waslu lura f'Malta mil-Libja l-ħabta ta' 6:30 ta' 2 wara nofsinhar abbord titjira tal-Medavja. It-titjira telqet mill-ajruport militari ta' Mitiga wara li dak ta' Tripli jinsab magħluq mfarrak wara jiem ta' bombardamenti. Dan l-ajruport u ċentru tal-ġlied fi Tripli kif militanti Iżlamiċi qed jippruvaw jieħdu l-kontroll tiegħu. Din it-titjira tħallset mill-Gvern Malti wara jiem ta' pressjoni u telefonati mill-qraba tal-ħaddiema f'Malta. Fil-fatt, is-sitwazzjoni fil-pajjiż kienet qed tinbidel minn ħin għal ħin b'mumenti fejn l-isparar ikun intens u oħrajn fejn jikkalmu għal kollox. Skont fejn tkun ġol Libja. Jien sarrax kont. Ġifieri konna ġo post kwiet aħna u ma kien hemmx problemi. Ovvjament, rrid niġi Malta għax mhux daqshekk sejfu. Bieraħ kien hemm smajnihom għax qomt filgħodu kmieni ġifieri u baqa' day of sanar sieħ, però l-isparar kien il-bot fejn l-airport kien. Aħna fejn noqogħdu fiċ-ċentru fin-Nuflin area u it's a very quiet area. Għandek problema, għandek fuel bħalissa ma tantx kien hemm, għandek gas bħalissa ma tantx mhux qed tissib biex tikol, ara ma jtażben niġi Malta noqgħod bil-qiegħda noqgħod nkun nista' nsajjer għandna l-petrol. Imma s-sitwazzjoni dejjem tinbidel waslet biex grupp ta' Maltin oħra ddeċidew li ma jistgħux jibqgħu jistennew u jirriskjaw u għalhekk saqgħu għal madwar 15-il siegħa biex qasmu l-fruntiera lejn it-Tunesija, qabdu titjira lejn Ruma jew Pariġi u minn hemm titjir oħra lejn Malta. Dawn il-Maltin waslu f'pajjiżna fil-lejl ta' bejn il-ħadd u t-tnejn. Continue nċemplu in connection with the Foreign Ministry. Ma tantx tawna updates tajbin, ġifieri, we weren't getting any updates, but il-bieraħ stess ċemplunna mala għallunna majruplan. Għallunna jek tridu tinżlu, it is 265 kemm hija tridu tħallsu Malta in euros and you have to tell us now if you're coming or not. F'aħħar fi Tripli krolla waqfin mill-ġlied waqt li ostaġġ Filippin instab rasu maqtuwa f'Benghazi ftit ġranet wara li kien iħataf. Skont il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin Filippin, ir-raġel kien iħataf fil-15 ta' Lulju f'Benghazi u t-tnejn instab il-kadavru mbiċċer u bla ras. Meta kien inħataf u kif bettura ma' 3 persuni oħra Libjan u Pakistan u skont il-kelliem tal-Gvern Filippin nħataf u nqatel għaliex aktarx kien l-uniku nisrani fil-grupp. Bħala konsegwenza ta' dan il-qtil, il-Gvern Filippin beda l-evakwazzjoni ta' 13,000 Filippini fil-Libja u dan se jsir mit-Tunezija u l-Eġittu. U stmat li fil-ġlied bejn il-ħadd u t-tnejn inqatlu tal-anqas 50 persuna fil-maġġoranza nies ċivili. Apparti minn hekk rapporti minn Tripli qalu li hemm madwar 120 persuna oħra li ndarbu.